Kienu l-ogħla rappreżentanti tal-Knisja f'Malta l-Arċisqof Pawlu Cremona, l-Arċisqof Emeritus Giuseppe Merċiqa u l-Isqof Awżiljarju Charles Scicluna, l-ewwel li żaru lill-President tar-Repubblika l-awguri tas-sena l-ġdida. Issegwi kien hemm żjara tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi flimkien mal-Kabinett. F'kemmtejn li għamel Lorenz Gonzi għal il-2013 hija sena li se ġġib magħha elezzjoni ġenerali. Għalli għalli huwa onur li ġab lill-pajjiż aktar b'saħħtu milli kien u qal li qed iħares lura b'sodisfazzjon. Zjara oħra kienet mill-Speaker Michael Frendo flimkien ma' rappreżentanti taż-żewġ naħat tal-Kamra. Michael Frendo deskriva din il-leġislatura bħala waħda mqanqla u fisser kif ta' numru rekord ta' rulings 33. Marru jagħtu wkoll awguri tagħhom l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista mexxija mid-Deputat Mexxej Tony Abela u l-Grupp Parlamentari Laburista. Zjarat oħra lill-President kienu mill-Membri Parlamentari Ewropej, Presidenti Emeritus u rappreżentanti ta' diversi unions. Intant irċieva wkoll l-awguri ta' diversi awtoritajiet l-Arċisqof Pawlu Cremona fl-uffiċċju tiegħu il-Belt Valletta. Waqt żjara mill-Membri Parlamentari l-Arċisqof qal li hekk kif deħlin f'sena ta' għażliet, jeħtieġ li aktar minn qatt qabel il-politika tkun ta' servizz għal ħadd ieħor. Pawl Cremona qal li l-Knisja għandha obbligazzjoni biex titkellem fuq kwistjonijiet morali, anke fl-isfera politika, iżda enfasizza li l-Knisja qiegħda hemm biex tgħin lill-politiċi u mhux biex tfixkilhom. Waqt li kienet jawgura lil l-Arċisqof il-Mexxej Laburista Joseph Muscat wieħed impenn lejn is-serenità fil-kampanja elettorali li ġejja, kemm waqt li jkunu qed isiru l-argumenti kif ukoll waqt il-votazzjoni. U anke wara r-riżultat, għalli wara l-elezzjoni l-ħajja trid tkompli b'mod normali, bħal poplu wieħed għax jeħtieġ laqda biex nelbu l-isfidi li ġejjin. Fost l-isfidi li jeżistu Joseph Muscat semma t-tisjih tal-middle class u għajnuna li 88,000 persuna f'riskju ta' faqar. Ftit wara żjara tal-Mexxej Laburista Joseph Muscat lill-Arċisqof ta' Malta, l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista wkoll tat l-awguri tagħha lill-Arċisqof ta' Malta. Żaru wkoll l-Arċisqof ta' Malta, il-membri tal-ġudikatura, kif ukoll il-Kamra tad-Deputati.